Il-Parlament Ewropew iddiskuta rapport dwar l-finanzjar tas-sigurtà komuni u l-politika tad-difiża fl-Unjoni Ewropea. Fil-vot finali l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista Alfred Sant astjena għal dan ir-rapport. Dan minħabba li klawżola fir-rapport tirreferi għall-operazzjonijiet komuni bejn l-Unjoni Ewropea u n-NATO. Waqt dibattitu fil-Parlament Alfred Sant spjega l-vot tiegħu qal li Malta hija marbuta bil-Kostituzzjoni li ma tipparteċipax f'alleanzi militari. L-Ewroparlamentari Alfred Sant qal li ma kienx jaqbel mal-parti fejn hemm referenza għal kooperazzjoni fis-sigurtà jew azzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u n-NATO. Żied jgħid li dan sakemm ikun ċar li dawn ir-referenzi ma jinkludux stati newtrali li huma membri tal-Unjoni Ewropea. Dan sakemm dawn l-istati newtrali ma jiddeċidux b'mod autonomu li jkunu assoċjati ma' din il-kooperazzjoni. Alfred Sant ivvota favur żewġ rapporti mresqa quddiem il-Parlament Ewropew. Wieħed li jitratta s-sigurtà komuni u l-politika tad-difiża u ieħor dwar is-sigurtà u l-kapaċitajiet fid-difiża fl-Ewropa. Hawn ukoll esprima riservi minħabba n-newtralità ta' Malta.